F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sena tat-tajba minn ftit ser jibda prime time tal-lejla, il-lejla ħanospita lill-attriċi Lien. Lien litteralment rajnija professjonalment tevolvi quddiem għajnejna. Lien għamlet xi snin tgħix l-Ingilterra sabiex tkompli tistudja u tipprattika l-arti tal-ispettaklu. Is-sena li għaddiet lil Lien rajnija fil-produzzjoni ta' Teatru Malta tant imfaħra il-fidwa tal-bdiewa. Fil-fatt din il-produzzjoni kienet kitba ta' Ninu Cremona. Lien ilha xhur taħdem fuq produzzjoni li intom it-telespettaturi ta' One minn hawn ftit ta' xhur oħra ser tkunu tistgħu tgawdu. Il-lejla ħanisimgħu id-dettalji kollha mingħand Lien. Prime time jibdissa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth Organic Refreshing Drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Eleve Feminex hija mediċina ġdida biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. OK Home. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal prime time illum is-16 ta' Mejju, illum tagħlaq 57 sena l-kantanta Amerikana Janet Jackson. X'sar minna Janet Jackson, għal dawk li qed jistaqsu l-istess domanda bħali, jiena għamilt naqra riċerka fuqha u sibt li bħalissa Janet Jackson għaddejja b'World Tour. Fil-fatt bħalissa għandha numru ta' wirjiet fl-Amerika, il-bieraħ kienet qiegħda Pennsylvania, illum għamlet xejn ovvjament għandha l-birthday, imissa jumejn oħra għandha show ieħor jekk mhux ser żball f'Kalifornja. Ġifieri hekk intom fans ta' Janet Jackson minn ftit oħra tkun qiegħda fl-Ewropa u tistgħu taqtaw it-tickets biex tmorru tarawha live in concert. Wasal il-ħin biex illaqgħakom mal-mistiedna tiegħi l-lejla. Attriċi li fil-bidu tal-karriera tagħha kull darba li kienet terbaħ premju teatrali, titlu teatrali kienet tisħet is-sija u l-mument. Nilqa' miegħi lill-attriċi Lien. Hello, kif int? Hello! Kolla sew? All right, Owen. All right, Grazzi tal-leċċettajt l-istadina. Grazzi lilek. Tista' takkomoda ruħek, jiena ħammur f'posti. Isma' allura Janet Jackson ta' żmien, hekk tiġi? Janet Jackson tiġi ta' qabli. Ta' qabli tiġi Janet. Ta' qabel ġenerazzjoni tiegħek. Iva. Fis-sens trabbejna naraw qed tisfen u tkanta. Kienet tiġa mfarfra sew. Kienet infarfra mhux ħażin. Mhux ħafna ta' naħseb imma insomma. Ħajjar ngħidlek. Lien għandi bżonn ftit dettalji biex nirreġistrak. Diġà għandek. Biex nkunu onest miegħek tiġa għandi u tiġa ċekkjaj ċertu affarijiet jiena li għandi battuti lesti lattin id-dettalji. Isem ukoll jom? Dik tibtom tiegħi. Yes. Isem? Lien. Data ta' twelid? 5581. Nibża minnek u 581. Iġveri kemm għalaq ta' 15 ilu? Iġveri għalaq 10, 16, 17, 18, ġibt il-licenzja. 18, isma' l-ħar li kont qiegħda hekk u bdejt nodlok id-dettalji. Qed napplika l-licenzja. Bdejt naqbad miegħek li dal-waqt għalaq l-40. L-lum kont naqbad naqa' miegħek għax għalaqt 43. Għadni ma laqtu. Ija, suppost tajli happy birthday. Happy birthday. Thank you. Happy belated. Thank you. Fejn inti mwilda Lien? Twilet il-Gżira. Residenti? Residenti Birżebbuġa. Birżebbuġa. Professjoni? Professjoni. Teatru. Teatru style. Teatru. Lien, meta niltaqa' miegħek, qatt ma nista' ninsa rakkont li kont qedtli li kont tmur għal lezzjonijiet ta' teatru bil-moħbi tad-dar. Oh God, Iva, dak iż-żmien kien daqsxejn ta' diżunur. U kull darba li terbaħ premju meta kien ikolkom xi prize day, eċetera, fejn kont taħbihom? Ġo postijiet remoti, pereżempju għand xi ħadd, jew kolli xi post fil-gwardarobba imma jkun daqsxejn fid-dlam hekk, diffiċli biex tidħol ġo fih u jkun jagħt hemm ġew imrekken ġo xi liżar. U mbagħad kif kienu ndunaw li bdejt teatru, kif bdejt tagħmel is-serje televiżivi? Le, mbagħad tipo peress li qegħdin sew kien fuq it-television,
Isi ma tantx stajt naħbija aktar, għax I was pretty much exposed. Ftit. Mek kelli, mek pas tipo waqfet Kellek tgħidilhom li isma' inti kont elect. Mhux għattilhom le, just ħallejta tiġri, ħallejthom jaraw il-programm u ħallejt il-bomba isa tisplodi waħda. Għara xibdew qalbu l-istazzjoni jiturawk fuq il-television. Min jaf kif baqgħu bla klim xirrawk. Le, ommi ġifieri qalt li mhux ħatarani fuq television iktar. U l-papà kien oġbu hekk, speċi kien jitħaq ħafna meta kien jaraħ. Eventualment għażilt li tkompli l-istudju tiegħek mort l-Ingilterra. Meta mort l-Ingilterra inti li? Fit-2007. U kemm kont domtem? Għamilt qisu xi 10 years hekk. Timmissja Londra li? Nimmissja, tafx nimmissja, meta jkolli bżon ġurnata ma nkellem ħadd u noħroġ nara l-arti u nesperjenza ċertu affarijiet mingħajr ma nkellem persuna ġurnata sħiħa. Dik nimmissja. Inti meta kont qiegħda l-Ingilterra bħala parti mill-istudju tiegħek kellek tagħmel karattru ta' Joan of Arc. Qabel? Qabel. Żgur, Iva. U kellek xarek vera twil u għal dak il-karattru għażilt li titrasforma ruħek. Iva, għax konna adottajna metodu jissejjaħ method acting. U fil-method acting inti trid pretty much tibda tesperjenza ukoll fil-ħajja personali dak li jkun għaddej il-karattru on stage. Allura pereżempju x-xar twil ma kienx jagħmel sens, il-play kienet fiżika ħafna, grazzi tal-kafe. Welcome. U bil-fors kellha ssir dik it-trasformazzjoni biex ikun jagħmel sens mbagħad il-proġett teatrali. Però biex ħaddik id-deċiżjoni għalkemm kien f'qafas ta' proġett. Kienet deċiżjoni diffiċli jew għax ċajtu kien diffiċli? Jaqgħod ma kont tgħid ċari qabel jiena ħajti kollha dejjem ċari mal-art. Dik kienet l-ewwel darba li qtajt ċari. U biex qtajtu għax ċartu. Inti stess? Le mhux jiena qattek. Bajnek magħluqa. Ek, literalment. Tajtu fit-tnejn, ġew żewġ stages biex mal-ħuġata, bħed kien naqqisu saw, u mbagħad liħor kien il-number 2 jiġi 2 jew 1, inti titajdli, x'jiġi dak x'inhu 0? 0 jgħidu meta jkun laħam. Dak x'inhu 1? Da bla clipper ikun bil-magna biss. Mela naħseb kelli iktar minn hekk. Mela forsi tiegħek kien 2 tiegħi 1. Jeħe, xi ħaġa hekk, eħe. The new Molicare Premium Lady Pants. Discreet underwear feeling and top sheet treated with aloe vera. All-round protection with cuffs. Also available as pads. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Li hemm is-sena li għaddiet waħda mill-produzzjonijiet l-iktar imfaħra kienet il-produzzjoni ta' Teatru Malta Il-Fidwa tal-Bdiewa. Oriġinarjament miktuba minn Nino Cremona, korrezzjoni żgħira l-introduzzjoni li għamilt adattata għal produzzjoni tagħkom adattament ħieles ta' Klera Zoppardi. Ekku. Inti kont il-qassis is-saċerdot, le kont inti? Jiena kelli wieħed mill-karattri kien dan is-saċerdot, Dunsidor. Imma fil-proċess ta' devised f'dal-każ fil-Fidwa tal-Bdiewa, l-ensemble li jkun grupp ta' atturi li qed joħloq l-istorja u qed imexxi n-narrattiva, irridu kull darba ikonna dan il-main character li fil-każ tiegħek kien Dunsidor. U mbagħad immorru ġo karattri oħrajn biex l-istorja nkunu nistgħu ngħinu għad kompli għaddejja. Għall-produzzjoni hekk għandek bżonn ħafna iktar enerġija minn produzzjoni tradizzjonali. Imma dik qisha f'kull performance ikollok bżonn ta' dik l-enerġija. Għas toqgħod inkollu hemm. Iva, ma dik xejn standard. Il-biljetti għal dik il-produzzjoni litteralment inħatfu. Mill-ewwel inħatfu iva. U l-post fej kienet kull minn ġiqal isu ħolma kien. Kienet tal-Magics. Għax ma kienx ġo teatru? Le, kien l-uffiċċju tal-BirdLife. Mbagħad ġie mikri l-Teatru Malta biex aħna naħdmu ġo fih għal xi xahar naħseb għamilna xi xahar ġo fih hemmhekk. Għax imbagħad għamilna xi workshops ukoll. U tellajna wkoll il-play hemmhekk u l-post li ma jinarafx. Ġifieri kull min ġie jara l-performance qishom esperjenzaw ħolma maġika. U fir-realtà teatru dak li hu li tmur u apparti ovvjament milli tuħu gost issegwi l-istorja, toħroġ minn hemmhekk li tkun ħadd esperjenza u xi ħaġa differenti. Eżatt, u li tmur ġo vjaġġ issa min joħroġ trasformat, aw min joħroġ jistaqsi, imma s-sabiħ huwa l-vjaġġ li inti insejt ħajtek u ħallejt lilna neħduk
ġodi l-esperjenza li aħna nkun qegħdin ngħixu wkoll mal-udjenzi. Li meta ssifer, jekk mhux issifer apposta, dejjem tmur teatru. Forsu, naħseb fis-safar dejjem kien theater-based, iktar mort teatru, iktar milli holidays, xubbat holidays, ek xatot. L-aħħar li kont Praga, Iva. mort teatru Praga wkoll. Bil-forsu. U teatru bil-Ingliż jagħmlu hemmhekk? Le, il-teatru bil-lingwa tagħhom u mbagħad ikollok is-subtitles fil-ġemp. Subtitles fit-teatru kif jaħdmu? Basically inti isek qed tara film. Imma flok toqgħod kull darba toqgħod titfajnejk hawn isfel biex taqra, titfajnejk mal-ġemp għax jekk tagħmilha fin-nofs wisq prominenti għat-teatru, aħjar tkun fil-ġemp. Jiena toġobni u ma toġobnix. Jiġifieri jekk qed intella xi ħaġa jiena ma tantx toġobni ħafna, imma meta nesperjenza teatru b'lingwa oħra u l-performance tkun boring ħafna, imnalla jkun hemm il-kliem għax diġà diffiċli li ma qed nifhem xejn. U mbagħad bil-kliem tkun qed tgħinni insegwita xejn narrattiva. X'tgħidilna fuq it-teatru ta' Praga, fuq l-istil tagħhom? Mhux l-istil tiegħi, le. Jiena napprezza ħafna teatri differenti, anzi nħobb nara teatru li ma jġobnix. Biex jiena nkun naf għalfejn u nifhem x'in inħoss bħall-udjenza. U dawna jadottaw dal-istil fejn ħafna drabi meta jitkellmu ma jħarsux lejn xulxin. Allura għandek storja sħiħa b'dawn l-atturi kollha jħarsu barra lejn in-nies. U diġà l-plej tkun pedantika ħafna. Il-tekst mhux qed tifhmu, huma l-emozzjonijiet ma joħorġuhomx bħalna, huma kollox iżommu ħafna emozzjonijiet suppressed. U bad ħalli jkollhom mument fejn jisplodu, imma minimu ħafna, aħna ninfaqgħu on stage, daw the way kif jinfaqgħu huwa ħafna iktar qisu iktar implosive, iktar ġewwieni mhux daqshekk hemm barra. Li ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura ħanitkellmu ftit fuq proġett li lek taħdem ħafna fuqu, però minn hawn ftit ieħor intom it-telespettaturi ta' One ħadkunu tistgħu tgawduh. Ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami u nitkellmu fuq id-dettal wara. Għalina n-nisa l-ġieħ ta' darba fix-xahar mhux xejn sabiħ. Elif Feminex hija mediċina ġdida li tnaqqas l-ġieħ tal-perjied sa 12 siegħa u tnaqqas il-volum tad-demm fl-ewwel 5 ijiem biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. Il-mediċina ġdida Elif Feminex tinxtara mingħand l-ispiżjar. My skin has always been on the dry side. I feel like everyone has better skin than me. I feel like my skin is a lot more juicy. When you were choosing your new fittings, you probably weren't thinking of the times you were rushing to work, the delicious dinners, life's sweetest moments, life's big changes, and when you just needed to quench your thirst. Experience life with Bridgepoint. Whole Earth organic refreshing drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. Total Tools, super on quality, super on price. Tools bag 16-inch, double layered u waterproof għal prezz ta' 17 euro u 10 ċentesmu. Total Tools Malta. Segwina fu Facebook. The Koliosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Koliosh Authentic Greek Yogurt. When leading an active lifestyle, joint care is essential. The Flexies range is a tailored solution to keep your joints healthy and flexible. Flexies Fortify is a powerful dose of natural collagen, preserving and regenerating the joint cartilage. The Flexies range is available in pharmacies. Smajtu għal aħbar il-kbira? Orienta se tiftaħ showroom ġdida u allura dak kollu li għandna ġewwa ta' Qali irrid jinbih f'qasir żmien. L-ikbar sejl li qatt tagħmlu l-Orjenta qed ikompli fil-ħwienet ta' Qali u r-Raba' Għawdex. Amara, ornamenti u rigali bla qis ħirġin ġodda kull ftit ġranet. Titlif żmien u wasla sal-Orjenta illum. Miftuħin il-ġurnata kollha ta' Qali u r-Raba' Għawdex. Orjenta, the biggest sale ever. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali.
Nilqakom lura l-Prime Time il-lejla qiegħed fil-kumpanija tajba tal-Lien, Natriċi, pratikament bdejna tkellmu fuq il-bidu tal-karriera tagħha kif kienet tmur tistudja ir-reċtar bil-moħħbi tal-familja mbagħad skoprew meta deret fl-ewwel serje televiżiva tagħha. Però ma Lien ħanitkellmu fuq proġett interessanti li ilek taħdem ħafna fuqu. Kemm ilek taħdem fuqu? Ilna daqsxejn, ilna mill-COVID, meta konna qed ninsabtu rasna mill-ħitan. Dan il-proġett it-telespettaturi ta' One dal-waqt ħajkunu jistgħu jsegwuha. Dis-sena. Però mhuwiex serje tradizzjonali. Xejn. Kif tiddeskriviju li jgħid li nara minn ma tgħid ħafna ma ħallina qabel kurżità. Mela ħanejlek ġara. Dak konna waqt il-COVID u ma kunniex nafu x'ħanamlu bina nfusna. L-options kienu jew insabtu rasna mal-ħajt, jew nbidlu l-karriera jew nkella noħolqu. U jiena u Jacob Piccinino ddeċidejna li nsabtu rasna ma' xulxin. Ħloqna dil-familja katastrofija. Peress li ma stajniex indaħlu l-udjenza fit-teatru, bdejna ngħidu kif nistgħu naħdmu fit-teatru mingħajr ma ndaħlu n-nies, u ħloqna dal-kunċett ta' theater meets film. Diġà jeżisti ta' xumbat igooglejtu naqra, imma fit-theater meets film inti qed tuża theatrics tat-teatru, però it's filmed from a cinematographic point of view. Allora l-udjenza qisha poġġiet bil-qeta fit-teatru u tara s-separju. U mbagħad x'in jiftaħ is-separju, you zoom in, you go close up u il-dimensjoni tinbidel. Il-props deħlinu ħirġin, kollox huwa aktar dinamiku. Jew wasal li għal-widnejja, ma nafx hekk vera jew le. Li dejjem familja. U dil-familja apparentement tgħaddi minn kull tip ta' sitwazzjoni. Eżatt. Il-familja katastrofija hija familja li ħanaraw esperjenza katastrofija li Malta għexna fiha. Pan-nawfraġġi ta' San Pawl, assedju l-kbir, neolitiċi. U dejjem jirna xelhom joħorġu minnha. Is-siddi tittaraħ biskuta. Isma' li qalu li wkoll li anke waqt il-ġbit ta' din is-serja kien hemm naqa' katastrofiji jiġru. Naqra kien hemm. Fim minnhom qegħdin niffilmjaw u barra nisma' l-ġiger. Uħriġt niġri l-barra. ċarsijat. U do, għaskin hemm Malti, what, għattilom no, stop, you, here, me, film, we have to stop. No, how long, you? One what, hour, okay, 1 hour, I come back if you don't stop. Bl-arloċ inti tistennijom jieqfu l-estew man bar. Tal-ija, fis-sens kellhom jistennew, kellhom jilestu, ma kienx ħin. Lien ħafna enerġija, ħafna xogħol, però żgur li din il-produzzjoni ħatkun waħda mill-produzzjonijiet favoriti tat-telespettaturi ta' One tal-istaġun li ġej. Iva. Aħna ħerqana ħafna biex narawha. Anki aħna. Għandna ftit rigalizzar biex ngħidlek grazzi tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla Lien. Napprezza ħafna li sibt il-ħin. Grazzi għal Koljox għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' Koljox Products. Jekk tikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek żgur ser toħroġ dik it-toma perfetta kif ukoll grazzi għal Nemnem ħanibatuk minn hawnhekk b'naqra artiġġanat. Li inti tapprezzaħ, kull darba li tixel din ix-xema ħatiftakar fina ta' Prime Time kif ukoll ħatiftakar f'Nemnem. Grazzi ħafna u l-kumplament tas-serata. Grazzi lilek. Lilkom it-telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi l-lejla qabel ma nħallikom infakkarkom li ta' kull ġimgħa għandna kompetizzjoni li qiegħda tiġi mwassla lilna grazzi għal Gwam biex tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni. Faċli ħafna. Kull ma tridu tagħmlu huwa li titħlu fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi tirrispondu domanda sempliċi ħafna li qegħdin intellaw ta' kull ġimgħa u jekk tirrispondu tajjeb grazzi għal Gwam tistgħu tkunu intom ir-rebbieħa. Rigal li bħal dażmin tas-sena żgur ser issibu ħutli u żgur ser tużawha. Jien ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi l-lejla, nagħmel l-appuntament tiegħi għal magħkom għal għada u sena tant nixtieqilkom il-lejl tajjeb. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth organic refreshing drinks, sparkling thirst quenchers bursting with flavor. Red This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Elif Feminex hija mediċina ġdida biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. OK Home. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Eva Garden. Privé Hairdressing. Oriental.
F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.